B'miljuni ta' euro fil-bud grazzi għal ftehim mal-gvern ta' Joseph Muscat, is-sidin ta' Vitals Global Healthcare, Ramtu Muluri u Xawkat Ali Abdul Gavur żaru qatt ta' pajjiżi oħrajn biex jiftaħru bis-suppost suċċess f'pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Is-sit elettroniku The Shift News żvela dan dwar l-ewwel kumpanija internazzjonali li l-gvern ftehim magħha fil-beħ ta' 3 sptarijiet pubbliċi bil-VGH l-AI globali u anqas toffri servizzi tas-saħħa. Fl-artiklu, is-sit kellu l-appoġġ ta' journalismfund.eu. Kompla jkun irrappurtat li tal-VGH użaw kumpaniji offshore u ħolqu ftehim segreti mal-gvernijiet ta' stati Balkani. Bekk bħal mamlu f'Malta tal-VGH ħadu f'idejhom starijiet li suppost imbagħad kellhom jirrinnovaw. Tal-VGH daħlu f'Malta grazzi għall-eks Ministru Konrad Mizzi li għal xi żmien kien ukoll il-Ministru tas-Saħħa. U sakemm ħallew pajjiżna darba l dejjem u ma baqgħu qatt ma segwew l-impenji li ntrabtu magħhom. Is-sit kompla li f'ċerti ċirkostanzi saħansitra nżammu laqgħat f'Kastilja fil-preżenza fost l-oħrajn tal-ex Chief of Staff ta' Muscat, Keith Schembri, u l-ex Ministru Konrad Mizzi biex il-proġett tal-VGH jasal anke fil-Montenegro fl-Albanija.